U ġiftu il-program tagħna il-lejla għandi miegħi fl-istudio lil Monsignor Lawrence Gatt li huwa wiċċ familjari ma' ħafna Maltin, anke għal fatt illi għamel żmien twil illi jieħu ħsieb id-Dar tal-Provvidenza. Issa, il-Monsignor għadu kif għala 80 sena din il-ġimgħa stess, ovvjament nilqak miegħi fl-istudio. Ħadna pjaċir ħafna li għajt l-istedina tagħna. Ninkassaw, ġurnata bħal diju. Bellezza. Għavoli, għallu l-istess. Smajt kumment illum li kieku kien it-temp illum meta kien kellu naufraġu San Pawl. Ma kienx jagħmel naufraġu. Ma kienx jagħmel naufraġu, kien jibqa' sejjer u Malta kollha destin differenti. Probabbilment dan kien il-ġurnata meta telaq minn Malta. Konu sajrulu miswaru. Bil-kontest li naraw fl-atti tal-Apostli aktar xilli kien tleċċurilu li wasal u ħabta ta' dan meta telaq imbagħad tal-Ruma rali s-sabnazza ftit u hekk. Però dan qed ngħiduh wara l-fej sena. Ekku. Mela, Monsignor, happy birthday l-ewwel net. Grazzi ħafna. Kien hemm intervista vera interessanti miegħek fuq it-Times din il-ġimgħa fejn kien hemm ċertu aneddoti li kienu qatt spjegati. Tajjeb, l-isfond ta' min huwa Monsignor Lawrence Gatt. U il-ħaġa hija di, dak l-ġrajiet importanti f'ħajtek ġew kollha b'kombinazzjoni jew mhux mistennija. Fosthom meta bata lik l-Arċisqof u qallek isma' irridek toħod li ħsieb id-Dar tal-Provvidenza. Veru ma kienx mistennija. Tant ma kienx mistennija illi jiena anki dak il-ħin stess illi sejjer mir-Rabat tal-Imdina, ir-Rabat fejn is-seminarju u l-Imdina fejn kienu, kien il-Mother's Day, seminaristi marru kollha d-dar, u jien ukoll kont sejjer id-dar biex niltaqa' mal-mama tiegħi. U ċempilli l-Arċisqof Merċieq Alla jaħfirillu issa se jagħlaq sena dal-waqt. U jiena ma ġiniex l-ebda laqqas suspett illi ngħid ma nagħmlux mod illi se jgħidli xi ħaġa. Li ġi frasi hu, qed ngħid kif ġi frasi dikinhar. Qed imma xi seminarista għamel xi waħda minn tiegħu u se jgħidli fuqha, għażel l-Arċisqof qatt ma batalija għal xejn. Insomma, mort għandu tħalt u laqani u poġġa bil-qeda ngħid il-verità donnu kien ma tafx hekk ma jafx kif se jaqbad jgħid, insomma, għalli taf inti bit Monsignor Zoppardi, saw kont nafu għalli jien qed kieku tmurint id-Dar tal-Provvidenza. Hekk sirt nafi. U x'għedlu? Naħseb li ħadd nifs għaliex jiena dak il-ħin kienet tajt il-Monsignor Zoppardi. U żgur. Tajt. Biex tidħol fi żdraba eżarbun tiegħu. U ma tafx kont ħafna eżar, kellha ħafna ammirazzjoni leħ, jafu ħafna nies, tafu Malta kollha tafu. Qedlu Iva. Għalli eżatt il-konverzazzjoni jekk kienet, għalli qed tiskanta. Qedlu qed niskanta. Għalli anki jien qed niskanta, ma nistax nifhem kif qiegħda jiskanta b'dak li qed jgħidu, għax jien qed niskanta b'li qed jgħidli hu. Imma u dak il-ħin hekk irrispondini għalli anki jien għalli u l-konverzazzjoni damet ħafna ta' xi siegħa. Għalli xu naturalment kellu dan din l-ansjetà illi jara li d-Dar tal-Provvidenza tibqa' mixja. Ma jafx eżattament kif fil-funeral meta għamel l-omelija tal-qudiesa tal-funeral li saret San Ġwan, il-Belt San Ġwan saret. Fil-pritka qal l-isqof, għall-umur Dummikil moħħok mistrieħ. Imma ma jfissirx li jiena fim xi ħaġa meta qal ma sajt każ jien. Mur maħħom maħħom mistrieħ. Insomma, d-destin wassal biex għamilt 20 sena. Anke kieku ma qallux, xorta fu maħħom mistrieħ kien sejmur għax kien mejjetu. Id-destin rriti li tagħmel iktar minn 20 sena hemmhekk id-Dar tal-Provvidenza. Dom tiegħek 21. Il-kelma id-Dar tal-Provvidenza hija daqshekk provvidenza li tgħix. Ġifieri aħna nafu, pereżempju, kull sena jkunu maratoni, nies li jiġbru flus, eċċetera. Illum meħtiġiet tal-lum biex tieħu persuni bil-bżonni speċjali huma enormi pala kost, tajjeb. U dejjem huwa l-miraklu ta' dan id-dar li jibqa' għaddej. Spjega li ftit il-fenomenu ta' din id-dar. Verament, jiena din l-esperjenza, għadin niftakar meta wasalt is-siġġiewi biex imur dan il-Provvidenza kien hemm wieħed għadu ħaj sal-lum.
Għalli u inti għalli ġejt hawnhekk għalli da mhux xi sena sentej se toqgħod. Ġifieri dan passaġġ hekk ġifieri u jien qed ma nafx. Imma di l-esperjenza li mbagħad kif ta' fin saret twila u jiena mbagħad ma kontx qed nara kif se tispiċċa, jiġifieri ma mhux qed nara minn fejn toħroġ bidlitni għal kollox. U tal-lim bil-mod il-mod xi tfisser din dar tal-Provvidenza. Naħseb l-idea ta' dar tal-Provvidenza naħseb li ġitu wara Don Michiel u kien jemmen fil-Provvidenza ta' iktar minni naħseb. Teżisti realment il-Provvidenza tal-Alla? Ħanajdu hekk. Il-Provvidenza tal-Alla hija Alla. Da żgur li teżisti. Imma hu meta għamel dal-pass, naturalment m'għamlux mill-lum għal-għada bħal mortien, dana kien ilu ħafna jewden fuqu. Don Michiel Azzopardi, kif tafu intom, kif taf inti, kien l-assistent ekklesjast tal-Azzjoni Kattolika. Għajjem l-Azzjoni Kattolika wara l-gwerra, Don Michiel. U l-Azzjoni Kattolika fost il-ħafna attivitajiet kienet iħossi it-tfal kollha li jridu jgħaddu ftit ġranet fis-sajf is-summer camps. U ftiem mal-servizz Ingliżi u dak il-bini illi kien tan-Navy kien juża għalhekk. U naturalment imbagħad sadattant kien jitkellem dak iż-żmien kien hawn ir-rediffusion naturalment l-ebda television. Ma rediffusion kien kull imkien. U ekku, qed nitkellmu fuq is-snin 50. U ġitu f'rasu li billi hu kien jitkellem fuq jagħti s-sija tal-morda, allura kien jitkellem dak iż-żmien ma żviluppajniex biżejjed l-idea u aħna konna ngħidu l-morda, l-anzjani anzjani. U l-persuni b'diżabilità li għandhom xi bżonnijiet speċjali huma ħaġa oħra, għaliex wieħed minnhom sar imħallef pereżempju, l-ieħor kien jgħallem l-università. Imma kienet issirdi speċjalment dawk li kienu b'diżabilità jew huma u li f'dak iż-żmien ma kinux jidhru. Inti ma tarahomx, jien ma narahomx, ma nafhomx. Naf illi Mary għandha 3 tfal, imma hemm ir-raba wieħed li ma nafux qatt ma rajtu. U Don Michiel Azzopardi kien isir jaf u jmur iħabtilha jgħidilha Mary, it-tifel ieħor dak ħareġ biex għamilni ħareġ għall-ewwel qarbina imma mbagħad x'jiġifieri? Iġi maħna, issa son organizzaw ġurnata. Bdiet bin ġurnata. Imma mbagħad ġiet l-idea. U daw meta jikbru missiru ommu, da se jagħmel. Biddel il-kultura. Biddel il-kultura. Kien jispiċċa fid-dar tal-anzjani, San Vincenz de Paul, hemmhekk kienu jispiċċaw. U għal nagħmlu dar u nagħmlu dar fejn nagħmel għad-dar. Taf inti anke Mariett l-Arċisqof qallu inti tafx qed tagħmel, taf xi trid tagħmel. U Don Michiel kien jgħid trid tkun jew qaddis jew miġnun. U jien ngħid jew tkun it-tnejn, jew tkun it-tnejn. U għal min jaf kieku din id-dar, imbagħad dattant il-ħaġa żviluppat billi il-servizz Ingliżi ma baqgħux hawnhekk u ftehmu l-Azzjoni Kattolika ftemet u fih dan l-Azzjoni Kattolika ma mbagħad Don Michiel beda jaħseb biex jara li dawn imorru jgħodu. Inti ovvjament bdejt tilbes iżda l-bunt ta' Monsignor Azzopardi. Issa, tħalġu din id-dar. Jibdu li Monsignor Azzopardi ta' kultant. Tħalġu din id-dar u l-ewwel ġejt faċċat bir-realtà li dal-post li tiġi finanzjat. Tajjeb? Ekku. Ma kelli l-ebda dejja ta' kif. Ma qatt ma ħdimt finanzi, ġifi qatt ma rajt. Għadni niftakar. Alex saqsejtek fuq di tal-provvidenza. Kif ġiet din il-provvidenza? Kif dik tasal qudiemek? Dawn huma mirakli ta' kuljum. Għadni niftakar, pereżempju, persuna llum mietet żgur batet għalija għalt li m'għandi xi ħaġa d-dar tal-provvidenza nixtieqek. U bħajt immeraviljajt, għalt li jisma' 80,000 liri sterlini. Għalt li jara dal-kont. Għalt li dan. Jina bdejt qed nemmen li l-nifsi dan hekk. Il-kont 80,000 lira. Issa dan ma kienx hemm ħafna li ġew b'80,000 lira sterlina. Kien hemm ħafna nies li kienu, pereżempju niftakar dan jiena li wieħed li kien jiġi ara daqsxejn kull aħħar tax-xahar, is-sena kollha, mhux jiġi fl-aħħar tas-sena u jgħid isma' 365, fl-aħħar ta' Jannar 31 lira. L-aħħar ta' frar, jekk inserta bħal dax-xahar 28.
Imma kien jagħmel dil-ħaġa, jiġi minn pajjiżu, jiġi s-Siġġiewi, jiġi 31 lira, illum għawissu, l-aħħar ta' għawissu. Fejna fjina, u mbagħad liħor per eżempju għalli jisma għandi dar, nħallija hemmhekk. Familja, il-missier, raġel u mara għandhom 4-5 tfal u jiġi per eżempju 500 lira. Isma, inti, skużani, inti 500 lira għandek 5 tfal. Nafx nagħmel, dan huwa li Kuxenza, il-Malti jekk. Il-Malti jekk. Dan huwa miraklu jibqa' dej ma waqafx. Le, jibqa' dej, ġifieri dan inti tgħid temmen fih. Dumik Azzopardi daħal qabes f'baħar li ma kienx jaf. Jiena stajt ngħid l-esperjenza ta' Monsignor Azzopardi, imma huma kellu l-esperjenza ta' qablu. Imbagħad il-kelma Providenza ġiet ukoll biex inkunu għedna kollox. Għax l-erja tissejjaħ tal-Providenza. U hemm il-Knisja. Mid-dera u xtaq li jkun viċin ta' dik il-Knisja. U ma kienx possibbli. Imbagħad ħaseb postijiet oħra. Warant wieħed, is-sur minn kien, is-sur ngħidu Stanjo Navarra. Għallu su Stanjo Navarra, għallu ġejt biex nieħu l-villa tiegħek. X'inhi? Għallu qed ngħid, insomma, ma rnexxitlux. Għax kien qed jaħseb post iktar ċentrali fejn għaliex bl-idea li dawn in-nies ikollhom kemm jista' jkun ambjent. Monsignor, li sejn lejn l-aħħar 2 minuti tal-programm, din is-sezzjoni tal-programm, u xagħtek li tagħti riflessjoni inti li għandek issa l-esperjenza bħala ukoll kanċilier tal-Kurja, il-Knisja llum fl-2017, il-Knisja mhux dik universali, il-Knisja f'Malta u rilevanza tagħha quddiem l-isfidi ta' soċjetà li qed tinbidel. Il-Knisja għandha 2000 sena warajha, jiġifieri għandha l-esperjenza u allura l-erf ta' min għadda dak iż-żmien kollu u ra hemm dokument tal-Konċilju Vatikan it-tieni li jismu jgħiduh bil-Latin Gaudium et Spes. Il-ferħ u l-niket tan-nies tal-poplu huma il-ferħ u n-niket tal-Knisja. Għaliex il-Knisja hija n-nies. In-nies dawk li qegħdin dawk li jemmenu f'Ġesu Kristu u aċċettaw il-kalma tiegħu u jipprattikawha. Allura l-Knisja tgħix il-ħajja tan-nies. Naturalment daqqa jkun mal-temp, daqqa jkun b'nazzi u tifraħ u tibki u tibża u tiddubita u man-nies ta' żmien. Kien hemm żmien meta n-nies kienu f'ċerta paċi, kien hemm żmien meta ġejna fil-gwerra. Il-Knisja x'għamlet? Niżlet fix-shelter man-nies. Ħriġna mix-xeltrijiet fis-snin 40 u sabet ruħha fil-problemi, il-problemi tax-xogħol, il-problemi tal-politika, il-problemi tan-negozju. Id-dinja kienet żgħira u llum id-dinja kbira saret pajjiż wieħed u allura l-Knisja għamlet użu mill-mezzi tal-lum u tużom biex tagħmel il-missjoni tagħha li twassal il-kelma ta' Ġesu, li twassala bil-mezzi u fiċ-ċirkostanzi. Papa Ratzinger jgħid l-ikbar miraklu tal-lum huwa l-fatt li l-Knisja għadha teżisti 2000 sena wara Kristu. Grazzi ħafna Monsignor Gatt, grazzi immens tal-li ġejt magħna, kienet konverzazzjoni interessanti. U għaldastant aħna nieħdu pawża ta' ftit sekondi nkunu lura magħkom darba ħanitkellmu fuq satira flimkien ma' Emi Bezzina u Daniel Kirkop ibqa' magħna.